L-ikel u l-akbar pis fuq minnu fil-faxxex l-aktar baxxi fis-soċjetà tagħna. Għal dan l-ekonomista Lino Briguglio waqt konferenza organizzata mill-Forum kontra l-Faqar li saret il-ħamis. Lino Briguglio qal li l-indiċi tal-prezzijiet li jitfadaw fuq l-oli tal-ħajja f'pajjiżna ma jirrappreżentax lil dawk li għandhom tħul baxx, imma lil dawk bitħul medju. Dan ifisser li l-aġġustamenti li jsiru fil-pagi u l-pensjonijiet mhumiex korretti għaliex ma jeħdux in konsiderazzjoni id-dħul u l-piżijiet vera ta' dawk bitħul baxx. L-ekonomista qal li f'Malta bħal pajjiżi oħra fid-dinja id-differenza bejn il-foqra u l-onja qiegħda kull ma jmur tikber u saħaq li l-oli tal-ħajja fl-aħħar snin għal dawk bitħul baxx irdoppjat. Briguglio qal li l-akbar diffikultajiet li qed jinħolqu fost dawk b'inqas dħul huma riżultat tal-inflazzjoni konsiderevoli fil-prezzijiet tal-ikel. Mistoqsi dwar il-mod kif jinħadem id-dħul medju meta hemm diskrepanza kbira ħafna bejn dawk li qed jaqalgħu ftit u dawk li qed jaqalgħu ħafna u li għalhekk toħloq stampa qarrieqa ta' dak li hu dħul medju, Lino Briguglio qal li s-survey huwa mifrux fuq nies bidħul differenti, iżda li kieku sar fuq dawk li għalihom il-pis tal-ikel inaqqar 40% ta' dħul tagħhom kieku il-paga minima kien ikollha tirdoppja. U semma wkoll kif il-kera ma tidirx fl-indiċi tal-prezzijiet għaliex mhux kulħadd jgħix fid-djar bil-kera, iżda li din ukoll hija pis dejjem jitqal fost dawk l-hekk imsejħa l-aktar vulnerabbli. Il-professur Briguglio qal li għalkemm il-metodu tal-indiċi u tajjeb, il-kejl tal-piżijiet mhux korrett.